La darba pajjiżna qed jaffaċċja problemi serji relatati mal-ġustizzja u l-Ministeru tal-Ġustizzja fil-budget injora dan kollu, l-Oppożizzjoni qed tkun ili tipproponi sensiela ta' miżuri biex jindirizzaw jtejbu dan is-settur. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija li fil-Parlament tkellem dwar kif in-nies qed iħossu l-effetti ta' dawn in-nuqqasijiet. Jidher ċar li fil-qasam tal-Ġustizzja il-Ministru responsabbli għal ftit li xejn jaf x'qed jiġri fil-Ministeru tiegħu għax fil-budget f'dan is-settur huwa wieħed li huwa kompletament bla viżjoni. La jipprova jidentifika il-problemi eżistenti u anqas ma jindirizzhom biex jipprova għar isolvihom. Huwa budget xott nieqes minn proposti maħsuba sew konkreti jew li jistgħu jagħtu l-frott. Fost oħrajn Adrian Dalija nnota d-dewmien biex jinstemaw il-każi fil-qorti fost nuqqasijiet oħra li wħud minnhom huma pjuttost sempliċi biex wieħed jindirizzhom jekk ikun hemm rieda politika li jsir dan. Ħankunu propożittivi f'dak illi ngħidu, pratikament ħanamlu x-xogħol aħna jekk hemm bżonn ta' dak illi jonqos illi jagħmel il-Gvern u mbagħad l-implementazzjoni tibqa' id-deċiżjoni l-prerogattiva tal-Ministru irid jew le. Dan apparti li Gvern Laburista għadu ferm lura milli jimplementa rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja. Fid-dawl ta' dan Adrian Dalija semma lista ta' proposti li qed tressaq l-Oppożizzjoni biex dawn il-problemi li mhux indirizzati u li qed jinħassu min-nies mhux jintesew iżda jiġu solvuti.